Malta ħadet pożizzjoni ċara b'riservi minħabba l-lingwaġġ li ntuża f'dikjarazzjoni li spiċċat iffirmata minn Roberta Metsola biex tforni l-missili lill-Ukrajna. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela meta wieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja fejn innota kif fl-aħħar jiem anke l-midja internazzjonali rrapportat dwar riservi ta' ċertu pajjiżi fuq il-kontenut ta' din id-dikjarazzjoni. Waqt li l-Ungerija votat kontra l-raġunijiet ġeopolitiċi, il-Prim Ministru Roberta Bela iċċara l-pożizzjoni ta' Malta għaliex fi kliemu stess pajjiżna ma jemmenx li biex twaqqaf gwerra toħloq gwerra akbar. Ħadna pożizzjoni ċara li kellna riservi dwar il-lingwaġġ li kien użat għaliex ma nemnux illi biex twaqqaf gwerra toħloq gwerri kbar. U dak huwa ċara l-pożizzjoni tiegħi. Biex twaqqaf gwerra tabbraċċja l-paċi trid, mhux toħloq gwerra akbar u mhux tabbraċċja l-armamenti. Ir-realtà hija li jiddispjaċini ngħid għandna Unjoni Ewropea li mhux qed tenfasizza biżżejjed dwar il-paċi. Din id-dikjarazzjoni kellha toħroġ mill-Kunsill Ewropew bil-barka ta' 27 stat membru, iżda ġiet imblokkata u minflok peress li ma kienx hemm qbil bejn il-mexxej Ewropej tal-pajjiżi stati membri ħarġet firem oħrajn, inkluż dik ta' Metsola. Malta ta' għajnuna umanitarja lill-Ukrajna aktar minn darba u għenet familji li kienu jaħtiġu l-kura, iżda qatt ma aċċettat li tforni armi letali lill-Ukrajna. Fl-istess waqt dejjem ikkundannat bla riservi u b'mod qawwi l-aggressjoni Russa u titlob lir Russja biex tirrispetta sovranità Ukrena. Malta dejjem imbottat it-triq ta' dialogu u l-paċi u mhux it-triq ta' direzzjoni militari li qed jimbottaw figuri fl-Unjoni Ewropea, ewlenin fosthom Roberta Metsola.